Fetħet it-tielet edizzjoni ta' PlayCon, l-expo speċjalizzata dwar il-video games u l-esports fil-Malta Fairs and Convention Center l-MFCC f'Taqali. F'dak li din is-sena qed twiet li tkun akbar minn qatt qabel. Din il-fiera qed tittella bl-għajnuna ta' Gaming Malta u GMR. Il-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri inawgura l-fiera waqt li qal li din prova ċara li l-industriji tal-video game development u esports huma realtà f'pajjiżna u tul is-snin qegħdin ikomplu jikbru. Il-Ministru stqar li fl-2019 ġiet imnedija l-istrateġija ekonomika għal video game development u l-esports u llum il-ġurnata qed jinqata' r-riżultat tagħhom fil-waqt li hawn bosta kumpaniji li diġà qegħdin joperaw f'pajjiżna. Tenna jgħid li l-għan aħħari huwa li dan is-settur jikber għal 1% tal-GDP sal-2028. Għal dan fil-waqt li ħabbar ukoll il-ġimgħa stess se jkun qiegħed jiftaħ uffiċċju f'pajjiżna ta' waħda mill-akbar kumpaniji tal-video game development fid-dinja, tant li tħaddem ma' 12,000 persuna globalment. Il-Ministru qal li din t-tip ta' ekonomija li rridu nkomplu niddiversifikaw għal pajjiżna. Il-kap tal-operat tal-Fondazzjoni Gaming Malta, Ivan Filletti, stqar Wan li bħalissa qed isir investiment f'ħafna training programs bħalma l-Unity, pereżempju fejn preżentament qegħdin jiġu mħarġin madwar 400 student biex ikunu ċertifikati fil-Unity. Qal kif mill-2019 l-hawn sar investiment f'niċeġ ġodda tal-gaming fosthom il-video game development, esports u immersive tech. Kif qed naraw illum hawn ħafna tfal u ħafna żgħażagħ li ġew għal ġismu u din hija eżattament dawn huma il-klijenti tal-futur, l-industrija tal-futur, l-entertainment hija l-video gaming u l-esports. U nistgħu u PlayCon qed turina biċċar dik l-entużjażmu, l-enerġija li hemm u l-iskop ukoll tal-industrija. Fil-waqt li l-ħamis u l-ġimgħa l-fiera PlayCon miftuħa l-istudenti minn skejl differenti madwar Malta u Għawdex, is-Sibt u l-Ħadd se tkun miftuħa għall pubbliku in ġenerali bejn l-10:09 filgħodu u s-6:09 filgħaxija. Id-dħul huwa b'xejn.